fis-7 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu u d-9 fil-festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa u paċi. L-għodwa tajba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu, il-għodwa tajba, ġurnata tajba, wara din il-festa tal-Miliet, illum qed niċċelebraw il-Qaddis San Stifnu, l-ewwel Nisrani li għadda l-ħajja ta' dejjem. Kemm sabiħa li l-bieraħ dan Alla sar bniedem għalina biex lilna l-bnedmin jagħtina l-irgal li nkunu nistgħu nkunu Alla. U llum Stifnu joffrilna propju din ix-xhieda tal-Nisrani li għax ħabb il-Ġesu għax għex għal Ġesu saħansitra miet għalih, però Ġesu taħ il-premju li gawdih għal dejjem. Kemm grazzja kbira li aħna qed ngħixu din l-esperjenza tagħna bħala nsara, jew nkompluha ħbieb, jew nkompluha b'kuraġġ. Anki jekk din titlob minna ħafna sfidi, ħafna sforz, ħafna kuraġġ, ħafna anki sagrifiċċju. Però din hija l-ħajja vera, din hija l-ħajja li twassalna għal dak li Ġesu ġie għalih biex jagħtina kif qalu missier irrid li dawk li huma tiegħi jkunu miegħi fil-glorja miegħi. U danu s-sabiħ ta' din l-esperjenza l-Israelija li qed ngħixu flimkien. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu tal-għodu. Ngħidu grazzi lill-Alla li qed jagħtihulna anke dal-għodu biex ingawduh lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja qaddisa. U nitolbuh fuq kollox jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien infaħru lill-Alla. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lill-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduġijak. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Aħna u nagħtu ġieħ lil San Stifnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema, għatina l-grazzja mulej li nsiru nixbħuh u nitalmu inħobbu wkoll l-edewwa kif talabu għal dawk li ħaqruh bibnej Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn minn Ċiċilja u mill-Asja u bdew jieħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jiqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jeżżu snierhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. Huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubtejh u għajjad bleħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif għalhekk miet. Il-kelma tal-Mulej. Nirroddu ħajr lil Alla. Fl-Salm responsorjali, fidejk Mulej jinnerħi ruħi. Fidejk Mulej jinnerħi ruħi. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Inti blata u fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni flimkien. Fidejk Mulej jinnerħi ruħi. Fidejk jinnerħi ruħi. Inti teħlisni Mulej Alla tas-sewwa. Nifraħ u nitenna għat-tieba tiegħek. Inti li rajt il-lem tiegħi flimkien. Fidejk Mulej jinnerħi ruħi. Eħlisni minit la dewwa u minnit dawk li jieħduha kontrija. Uri d-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek. Fit-tieba tiegħek eħlisni flimkien. Fidejk Mulej jinnerħi ruħi. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej. Il-Mulej u Alla u jdawwalna. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Għodu attenti mill-bledmin, għax għad jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, jitellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom li jkollkom tgħidu. Għax mhux intkom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-ulied iqubu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt u lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' iżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Din hija il-kelma tal-Mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Hekk bipadna kemm qomna f'din il-ġurnata ġdida wara l-miliet, din l-esperjenza sabiħa ta' dan Alla li sar bniedem għalina, l-ferħ li kellna bejnietna tiskanta kemm il-miliet, apparti dawk imsiekel li jkunu għaddejjin minn xi mument ibes propju tifkira ta' xi mewt ta' xi ħaġa li ġrathom fil-miliet, allura fil-miliet mhux dejjem itihom dik it-tifkira sabiħa, però minn banda l-oħra mbagħad ikun hawn ħafna li l-miliet huwa ġurnata ta' ferħ, speċjalment iktar u iktar fil-familji tagħna. Kemm sabiħa li l-bieraħ minn seta jkun mal-familja tiegħu. U dan huwa rigal kbir li Alla tagħna.
propju din l-esperjenza ta' dan Alla li sar bniedem propju biex jagħtina din il-paċi, dan il-ferħ, din l-imħabba tiegħu. U din hija r-rigal tiegħu, rigal li nistgħu ngawdu fil-ħajja tagħna. Però naturalment kif tindunaw illum isu jixxukkjana ftit għaliex propju l-għada ta' din il-festa tal-mument li qed niċċelebraw bil-ferħ it-twelid ta' Ġesu, illum f'daqqa waħda qed nitkellmu fuq il-mewt u mewt traġika għaliex ġi propju mħaġġar bil-ġebel San Stifnu. Din l-esperjenza ta' dan in-nisrani li kienu ħobb il-Ġesu, però spiċċa imħaġġar minn dawk li fil-fatt kienu jaħsbu li jħobbu lil Alla. U din hija l-esperjenza li propju anki Ġesu qed jgħidilna. Illum fejn il-bieraħ fraħna flimkien, però llum Ġesu qed jgħidilna qogħdu attenti, qogħdu attenti. Għas se jkun hemm ħafna li lilkom se jagħmluhom diffiċli fil-ħajja tagħkom. Lilkom li tgħixu tajjeb, li mhux dejjem se tkun daqshekk faċli. Mhux ta' bxejn li Ġesu jiena nammiraħ għaliex kien sinċir magħna meta sa mill-beda jiftaħ qalqu u jitkellem. L-ewwel kelma li qal kienet min irid jimxi warajja u hemmhekk tinduna kemm kien sinċir magħna, ma xtaqx jitħaq bina, min irid jimxi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Però s-sabiħ mbagħad li hu stess qed jagħtina l-kuraġġ biex din l-esperjenza anki xi kultant diffiċli biex tgħix tajjeb kif tafu mhux dejjem faċli, anki kemm minħabba fik għaliex trid sforz kbir, sfidi kbar biex tibqa' tgħix tajjeb għax ikollok it-tentazzjonijiet tiegħek u anki għax xi kultant sfortunatament ħadd ieħor ġieli jagħmellek diffiċli wkoll. Xi kultant aħna ħutna l-oħrajn ġieli jagħmlu lna diffiċli, kemm għax ma jaħmlunix ngħixu tajjeb li tgħidha l-Iskrittura, kemm għax meta jarawk tagħmel it-tajjeb lilhom tniggżhom fil-ħamil ħaj, allura jippruvaw waqqgħu anke lilek u anke għaliex iċ-ċirkustanzi u l-persuni ħafna drabi ikunu kontra dak it-tajjeb li jiena nemmen fih. Però s-sabiħ li Ġesu llum ukoll bħal dejjem mhux talli ma jagħmlilniex kuraġġ bħal ma jagħmel is-soltu la tibżawx jien magħkom emnu falla u emnu fija wkoll, però llum qed jgħidilna toqgħodux tinkwitaw. Jiena se nkun magħkom. Jiena se ntikom saħansitra l-kliem li għandkom bżonn tgħidu. Għas hemm bżonn toqgħod tinkwieta kif se tirrispondi bit-tajjeb tiegħek. Laqas hemm bżonn tirrispondi għal dak li forsi ħadd ieħor jakkużak bih. Imma inti jemmen li dan Alla huwa miegħek u jien se ntik il-forza li tkun tista' saħansitra jkollok il-kliem li l-Ispirtu Santu jagħtik biex tkun tista' twieġeb b'imħabba. U din hija l-esperjenza sabiħa li qed joffrilna Stifnu. Esperjenza ta' bniedem li verament fiċ-ċokon tiegħu dan id-djaknu wieħed mill-ewwel 7 djakni ipprova jgħix b'imħabba lejn ħutu l-oħrajn, però mbagħad wettaqa' anki saħansitra fil-mewta tiegħu. L-ewwel nett il-fiduċja li kellu falla, meta qallu fidejk jien nerħi ruħi, fidejk jien nintelaq, imbagħad meta saħħar kelma tiegħu kienet Sinjur, ma jafux x'inhu ma jagħmlu daw. Toddilhomx bħala dnub dak li qegħdin jagħmlu li qed jaħaġruna bil-ġebel. U hemmhekk tinduna kemm Ġesu verament daħal fil-qalb tiegħu, tantu hekk li San Stifnu imut u jgħid l-żewġ kelmiet li qal Ġesu fuq is-salib. Il-maħfra lill-edewwa u li jerħi ruħu fideh. Kemm grazzja kbira ħuti, hemmhekk tinduna kemm hija esperjenza sabiħa l-ħajja nisranija. U kemm hija esperjenza sabiħa aktar u aktar meta tingawdu lil xulxin fil-ġenna. Ħanejdilkom kemm sabiħa dak li insibu fl-uffiċċju tal-qari tal-brevjar ta' dalodu li għadni kemm tlabt. U kien hemm isqof San Fulġenzju, isqof minn tal-bidu tal-Knisja li qal fejn jgħix mhux Pawlu mistħi bil-qtil ta' Stifnu, mhux Pawlu mistħi bil-qtil ta' Stifnu, imma Stifnu ferħan li jaqsam l-istess xorti ma' Pawlu. Kemm sabiħa. Qatt nimmarġinaw aħna li fil-ġenna qatt inkun ħdej xi ħadd li kien jobodni u li ħfirtlu. Qatt ġietna f'qalbna din u għalhekk kemm irid ngħixha issa. Għaliex meta ngħixha issa jien se nsib il-paċi u se jkolli x-xorti li meta nkunu l-ġenna anke ma' nies li forsi li ma ħamlunix, imma li jien ħabbejt u ħfirt se nkunu kuntenti t-tnejn li wasanna biex ingawdu lil Alla fil-ġenna. U dan hu s-sabiħ u teżis, dan huwa rigal sabiħ li ġabilna Ġesu. Hija esperjenza verament sabiħa li ma timmaġinajiex, ma ssibix fil-dinja ta' madwarna, ssiba biss min jgħix falla. Jew nitolbuh ikompli jgħinna l-Ġesu ħalli verament mhux biss jitwielet fil-maxtura, imma jitwielet f'qalbna ħbieb. Ħalli verament ngħixu din il-ħajja tal-Alla sa minn din id-dinja stess. U ngawdu lill Alla
anki llum ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Kien insabu fil-preżenza tal-Alla dan Alla li jħobbna li jixtieq inna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Hekk nitolbu l-ewwel nett għall-insara kollha. Ħalli din il-ħajja sabiħa li akkwistajna bil-magħmudija tagħna ngħixuha u ngħixuha fis-sħiħ, b'radikalità sħiħa fl-imħabba tagħna lejn Ġesu. Anki jekk dan jitlob minna sagrifiċċju u anki forsi meta jiena rrid imbagħti biex inkun nista' ngħix tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħuta lil Sara li abbandunaw il-fidi, li traskuraw din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħhom. Ħalli huma wkoll jerġgħu jindunaw bl-imħabba ta' Alla lihom u jwieġbu b'ġenerosità ħalli jsibu huma wkoll il-ferħ u l-paċi f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ħafna insara li jmutu martri. Sal-lum il-Papa jgħid verament għandna martri insara kif iż-żminijietna. Jew nitolbu għalihom li qed ibatu biex jgħixu l-fidi tagħhom, ħalli jipperseveraw sal-aħħar u jibqgħu jkunu ta' dawl għas-soċjetà ta' madwarhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dal-għodu għadu muġuwa, morda, mdejqin. Għatihom il-grazzja mulej li fik isibu il-paċi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej jew ngħidu talba sabiħa għal dawk li forsi għamlunna l-ħsara f'ħajjitna. Għal dawk li weġġawna bi kliemhom. Għal dawk li għamlunna xi azzjoni. Nitolbu għalihom ħalli int mulej tagħtihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna li ġabet il-Ġesu tgħinlilna wkoll ħalli nżommu lil Ġesu fil-qalb tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti li llum bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek, imqanqlin mit-tifkira glorjuża tal-martirju ta' San Stifnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien ngħidulek grazzi. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem
Rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna li narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek: Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajh ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa l-istess Ġesu li l-bieraħ iċċelebrajna t-twilid tiegħu fostna bħala bniedem. Imma x'dan Alla huwa rigal ta' mħabba kontinwa din l-imħabba tiegħu m'għorix biss fil-miliet imma kuljum. U llum propju l-għada qed infakru propju din l-esperjenza sabiħa tiegħu bl-imħabba tiegħu f'dan il-miraklu tal-Ewkaristija. Dan hu Alla li jaf iħobbna daqshekk, dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Stifnu u l-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu, għenna nifmu kemm importanti li npoġġu il-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missieri jħobbna u li jieħu ħsiebna u jgħinna saħansitra anki f'dak li wiebes fil-ħajja tagħna kif smajna llum fil-Vanġelu. Kemm sabiħa li għallimna saħansitra din it-talba. It-talba tal-esperjenza tiegħu ta' intimità mal-Missien. Jew ngħiduha bil-qalb flimkien dalgħodu. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l U dejjem. li Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan huwa Ġesu, l-iben Talla, li qed joffri dal-għodu lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun irfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Waqt li kienu jħaġġru lil Stifnu, dan talab u qal, mulej Ġesu, ilqa ir-ruħ tiegħi. Nitolbu. Nroddulek ħajr mulej talli tkattar fuqna l-ħnina tiegħek, għax inti ssalvana bit-twelid ta' ibnek, u llum qiegħed ukoll timlina bil-ferħ fil-festa tal-martirju ta' San Stifnu, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Xikluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
tiċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu ta' sena ġdida. Fl-aħħar tas-sena, fis-6:45 ta' filgħaxija, qudiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza flimkien ma' residenti tad-dar. Fis-7 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu, qudiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa u paċi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana eħlesin u afmana, glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemm ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infern, kull ġenera rwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta lil Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art.
Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infen. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kruna ta' xewk. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana. Slima lik li kinajdu li xaħna turufnatu li tefa. Li lek nitnedu aħna nikpu nawfu f'dar arwit ta' dbuħ. Ija mela avukata tagħna dawwanejna u krajnijiet tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament l-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fisma u titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif is-semek do fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli-grazzam li għal-mulejmijek imberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu smana. Kristu smana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis talla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlopa lina, Imqazza Alla. itlopa lina, Imqazza xebba tal-ġbejbiet. itlopa lina, Om ta' Kristu. itlopa lina, Om bil-Knisja. itlopa lina, Om tal-ħnina. itlopa lina, Om tal-grazzja talla. itlopa lina, Om it-tama. itlopa lina, Om li zjed safja. itlopa lina, Om li zjed nadifa. itlopa lina, Om muxebba. itlopa lina, Om bla teba. itlopa lina, Om li tistħoq li mħabba. itlopa lina, Om tal-ħaġeb. itlopa lina, Om tal-peririt tajjeb. itlopa lina, Om ta' min ħalaqna. itlopa lina, Om ta' min salvana. itlopa lina, Xebba kollu kaqal. itlopa lina, Xebba li tisħoq kull qima. itlopa lina, Xebba li tisħoq kull foħrija. itlopa lina, Xebba kollok seta. itlopa lina, Xebba kollok ħnina. itlopa lina, Xebba dejjem marbuta malla. itlopa lina, Mera tal-dusija. itlopa lina, Tron tal-erf. itlopa lina, Bidu tal-ferħtana. itlopa lina, Ħamara tal-Ispirtu Santu. itlopa lina, Ħamara ta' kull grazzja. itlopa lina, Ħamara ta' kull tiba. itlopa lina, Warda mistika. itlopa lina, Torri ta' David. itlopa lina, Torri tal-Lavorju. itlopa lina, Dar ta' Deb. itlopa lina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlopa lina, Bib tas-sema. itlopa lina, Kewba ta' filgħodu. itlopa lina, Saħħa tal-morda. itlopa lina, Kien tal-mitimbin. itlopa lina, Farax tal-migranti. itlopa lina, Farax tal-mniktin. itlopa lina, Għajnuna tal-insara. itlopa lina, Sultan tal-anġli. itlopa lina, Sultan tal-patriarki. itlopa lina, Sultan tal-profeti. itlopa lina, Sultan tal-apostli. itlopa lina, Sultan tal-martri. itlopa lina, Sultan tal-konfessuri. itlopa lina, Sultan tal-verġni. itlopa lina, Sultan tal-qaddisin kollha. itlopa lina, Sultan amnista minn l-ewwel teba. itlopa lina, Sultan amtella s-sema.
Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultan tal-Familja, Itlob għalina. Sultan tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imħabba u l-glorjuża ta' Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Stifnu, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-mqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp, arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.